L-eks-president tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut sab ix-xoqaf muxta biex quddiem l-attivisti tal-Occupy Justice u ta' Repubblika jattakka lill-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Sammut li fis-sajf li għadda riżenja mill-Partit Nazzjonalista wara li ressaq mozzjoni ta' sfiduċja f'Adrian Delia f'botta diretta lejn il-Kap Nazzjonalista qal li meta ma taqbilx mal-mexxej tal-grupp tiegħek trid tieħu deċiżjoni iebsa. Jien naf tajjeb sew illi hu diffiċli u skomdu ħafna meta biex taqdi dmirek u timxi mal-kuxjenza ikollok tieħu stand iebsa anke mal-kollegi fil-grupp tiegħek stess. Minkejja li fix-xhur li għaddew Manuel Delia, l-ex-Chief of Staff tal-ex-Ministru Ostingat, mexxa kawżi fil-qorti kontra l-ħatra tal-maġistrati l-ġodda, fil-protesta tas-Sibt Delia sejaħ wieħed minn dawn il-maġistrati bħala kuraġġuż. Taħt idejn maġistrat kuraġġuż. Madankollu fl-istess nifs Delia ħada qatta bla ħabel kontra l-qorti u sejħilha bħala farsa. Daqshekk saru farsa l-qrati. Fil-protesta spikat ukoll l-arroganza tal-kelliema fil-konfront tal-elettorat Malti u Awċi li fi proċess demokratiku darba wara l-oħra għamel l-għażla tiegħu. In-nies għadhom f'qagħda illupjata ta' aċċettazzjoni. Għada ma nqalbitx il-folja. Spikaw ukoll il-kontradizzjonijiet. Fil-waqt li bosta kelliema saħqu dwar l-importanza li jiġi mħares l-ambjent, il-kelliema Vicky Cremona qalet li l-power station il-ġdida tal-gas li waqfet l-użu tal-heavy fuel oil l-aktar żejt li niġġes skonta ma kellniex bżonna. Tal-power station il-ġdida li Malta ma kellix bżonn. Dwar l-inkjesta e-grant li l-konklużjonijiet tagħha kienu aċċettati minn kulħadd, inkluż mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia li kien sejjaħ għas-sospensjoni ta' Simon Busuttil mill-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, Manuel Delia qal li Simon Busuttil kellu raġun. Mela Simon Busuttil kellu raġun! Simon Busuttil raba! What the fuck, Joe? Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.